Min jaf kemm il-darba jkollna l-kurzità biex inkunu nafu persuni prominenti li fil-ħajja pubblika tagħna x'joġobhom ma joġobhomx. Pereżempju, jekk x'joħobbu jieklu jew joħobbu xi sifru. Inkella jekk jaqrawx u x'kotba jaqraw. U biex naraw din il-mistoqsija tal-kotba u l-kitba li ngħidu kemm inħobbu naqraw, aħna ma morniex għand persuna prominenti biss, imma morna fl-ogħla persuna prominenti pubblika li għandna fil-pajjiż. Xejn inqas mill-eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta, Dr George Vella. L-għonet, President, grazzi tal-li l-qajt il-stedina tagħna għal din l-intervista sera. Grazzi lilek. Nixtieq nkun nafu inti u l-kotba, l-relazzjoni tiegħek mal-kotba mistoqsija ovvja, bħalissa qiegħed taqra xi ħaġa. Fimni, relazzjoni mal-kotba omri kollu. Għax meta kont nistudja, ovvjament mediċina, kotba, dak il-ħabta ma kenniex la internet, ma kenna xejn nara volumi kontra volumi, apparti mbagħad il-ġurnali. Meta tigradwa tibqa' żomruħek up to date taqra letteratura medika, ħalli tipprova ġifieri żomruħek up to date. Fil-karriera tiegħi meta mbagħad dħalt fil-politika żitt il-qari li huwa qari fuq il-politika biex taġġorna ruħek u dan ifisser li kontinwament inti qiegħed taqra. Issa, meta ġew l-kotba bħala kotba, dawn ħafna drabi kienu jieħdu second place. Għaliex kemm fil-mediċina u kemm fil-politika, ħafna drabi trid tiżżomrek mal-ġurnali. Jiġifieri magazines, artikli li joħorġu biex tkun up to date. Imma ovvjament l-imħabba l-kotba kienet hemm ukoll u tibda tara x'ħin issib biex tipprova iddaħħal xi interessi. Jien irrid li wieħed mill-ewwel interessi li kelli kien appena wara gradwajt kien ir-Rinaxximent Taljan. Raġuni hija għandi raġuni Taljan, jiġifieri ma nixtieq nispjegawhom hawnhekk, però naf li bdejt naqra u wieħed mill-ewwel kotba li bqajt niftakar kien Civilization ta' Kenneth Clark, illi jitfak fis-suġġett u mbagħad tibqa' taqra minn hemm. Issa, as I went along, meta kont fil-politika bħalma tista' timmaġa kif għadlek, ħiniet ikunu limitati ħafna. Però dejjem ikollu dak il-ktieb li qed taqrah. Dejjem hu bil-mod il-mod bdejt anke librija d-dar fejn biex ngħidlek taf fejn huma l-kotba kollha, tarhom ġo moħħok qed qiegħed fit-tali xkaffa fit-tali post. Tgħidix ġeneru tħobb taqra, kollox. Jiena dilettant ukoll tal-filaterija, ġifieri anke kotba fuq il-stamp collecting u fuq il-storja postali Ingliża, ta' żmien Reġjuna Vittoria, interessani immens. Imma mbagħad suġġett li kont nobgħod ħafna meta kont nistudja kienet l-istorja. Imma llum ktieb jekk ma jkun storiku ma naqrax. Jiġifieri tittara kotba li għandhom konnessjoni mal-istorja li joħduk minn perjodu għal ieħor u żomm ruħek ħafna minnhom tagħmlu jien m'iniex bidem li naqra n-novelli jew romanzi, dik qatt ma qrajthom. Ħlief ta' Harry Potter. Fil-fatt, semmejt il-Harry Potter konġej għalih minn hawn ftit ieħor. Għaliex milli qed tgħid li int m'intix bniedem li taqra ktieb darba u mbagħad tħalli ġimgħatejja u taqra ktieb ieħor. Inti minn dik il-kategorija li taqra iktar minn ktieb wieħed kontemporanjament. Ġieli jkolli tnejn tlieta mibdijin, ir-raġuni tkun inkun mbagħad ktieb jogħġobni ħafna, nkun għaddej bih. Jitfaċċa ieħor jew jiġbdu l-attenzjoni għal ktieb ieħor jew nixtrih jew nakkwistaħ. U nibda naqrah ukoll, mhux l darba jkolli t-tejn jew tlieta għaddejjin f'daqqa. Issa semmejt li Harry Potter. Jiena kont smajt darba li qrajt il-kotba kollha ta' Rowling. Kollha forsi l-aħħar tnejn jew tlieta forsi ma rajthomx, imma hija stramba ħafna li jien darba li offrewuli għattu hija dan sammu noqgħod. Però il-mument li inti taċċetta li tibdel il-reżistenza tiegħek għal dak li hu loġiku u taċċetta il-maġiku, allora tidħol f'dinja differenti. Jiġifieri l-unika ħaġa li jrid jagħmel li jaċċetta li mhux jibqa' jkun slobet u ħammur fuq ir-9 3/4, 9 jew 10. Ma meta inti mbagħad tidħol f'dik id-dinja u mbagħad tiġi you get carried away. Jiena għalija kienet esperjenza li jagħtlek qatt ma qrajt. Ara pereżempju Lord of the Rings. Brejtu, provajt naqrah, però jew kien tqil wisq għalija u ma stajtx nifhmu. Imma Harry Potter kien xi ħaġa very light u very entertaining għalija. U ġifieri kont tistenna li joħroġ il-ktieb jew mbagħad kont rajthom. Naħseb bdejt naqrahom wara li kienu ħarġu xi 5 u 6 minnhom diġà. Allura ħadthom ma tafx wieħed wara l-ieħor dak it-tip għax wara kollox mhux xi kotba kbar. Imma mbagħad ovvjament kotba iktar serji, kotba ta' autobiografiji, kotba ta' storja. Pereżempju jien naf
fuq Alexander the Great, fuq Imperu Roman, fuq hemm kemm trid kotba. Ħanniġu għal semmejt l-biografiji iktar tard kemm. Il-ġeneru ta' l-lingwa, per eżempju, għandek xi lingwa partikolari preferita? Ovvjament l-Ingliż, preferi l-Ingliż. Il-Malti nħobbu ħafna, però jekk kiktib irid naqrah bil-Malti naqrah. Però tħossu iktar komdu bl-Ingliż. Ovvjament it-Taljan, urġili anki jkollok ma dak iktar mill-li kotba iktar forsi artikli u magazines Franċiż umbagħad. Qed issemmi magazines ukoll. Ejja ninsaw il-ktieb kif nafuh. Kotba online u magazines online. Smajtek ma taqromx. Online iktar ġiex faċċati tlieta ma nkunx komdu. Anki issa fix-xogħol tiegħi meta jkolli dokument li murta minn 3 faċċati, 4 faċċati li preferi printjawli u naqrah hard copy. Għax jien ndaħob dak it-tip li anki fil-kotba. Bil-lapis ħalli ma ktib ma naħliħx, imma nħobb nagħmel dik in-naqra marka fil-ġemp ħalli jekk kienet tisfolja da pitada ngħid isma' hawnhekk x'kienaw. U nimmarkah, ktib nimmarkah. Ftit ilu semmejt li l-perjodu tar-Rinaxximent. Liema kitba l-iktar li tħobb taqra fuq dan il-perjodu li huwa wieħed mill-isbaħ perjodi naħseb tal-Ewropa. Għandi ħafna kotba. L-aħħar weri kont qed naqra kien The Beauty and the Terror ta' Catherine Fletcher għadu kemm ħareġ melux, qiegħed f'nofsu fil-fatt għaliex mhux biss jibqa' jfaħħar il-ġmien u l-kakkwista tar-Rinaxximent artistiċi u kollox, imma jagħmellek ukoll il-kontrapożizzjoni ma' dak li kien kattiv, dak li kien ikraħ, dak li kien hemm għaddej minn taħt, dak li kien il-korruzzjoni li kien hemm, xi ħaġa tal-ħaġa. Pereżempju dan huwa studjużi li jiddedikawlek snin twal biex jagħmlu ktieb li jkun veru tajjeb. Nieħdu xi ħaġa li mhix daqshekk sabiħa. Stħarriġ li joħroġ regolarment juri li aħna bħala poplu ma tantx naraw, ma tantx nħobbu qisu il-ktieb. Rajt stħarriġ ta' xi sentejlu 55% tal-Maltin ma qrawx ktieb wieħed f'sena sħiħa. Taħseb li kieku kellna nrawmu iktar imħabba lejn il-qari, il-poplu tagħna ikun differenti f'dik li hija l-ħajja tiegħu ta' kuljum? Ġuni, naħseb li dan irid jiġi mit-trobbija, mid-dar, irid jiġi mill-inklinazzjoni tal-individu. Ma sax jgħidu waqra, jekk ma jkunx qed jaraf u jaċċetta x'inhuma l-vantaġġi tal-qari. Li il-qari jirrilassak. Jiġifieri jiena bħalma tafu, ħajti għamilta dejjem għaddejja u bħala tabib politiku fl-istess ħin. Jiġifieri minn kelli bħalma tfil-bidu ftit kelli ċans li tajt isma' dak ħanoqgħod relax ħanagħmel daqsxejn rilassament. Però l-ktieb jieħdok il-bot minn din-dinja. Ġifieri jekk inti qed taqra per insemmu r-Rinaxximent jew inkella qed taqra biografija. Inti ħadd titfa' lilek innifsek f'dak il-perjodu, ħatibda tieħu gost. Fati, is-sabiħ tal-ktieb huwa illi itik ċans għal ħafna immaġinazzjoni. Mhux bħal illum jgħidlek għaw il-television, għandek il-Netflix, għandek l-episodji, veru ma dak kollu lest u titiwlek kif inhu, ċitta kif inhu, m'għandekx ċans għall-immaġinazzjoni inti. Mentri jekk inti taqra ktieb, jiddependi ovvjament kemm ikun tajjeb l-awtur. Inti qed jieħdok u jtik ċans timraħ fl-immaġinazzjoni biex għandna l-koll nafu pereżempju meta konna żgħar minn qara Dickens, tifhem, aħna ma konna nafu xejn fuq id-dinja Vittorjana, imma through Dickens kull wieħed minna immaġina u bena għalih x'kienet dik id-dinja. Id-dinja tal-Pickwick Papers, id-dinja ta' Oliver Twist, id-dinja tal-Christmas Carol. Kulħadd jiġifieri ħa l-okkażjoni li tru dik il-kidba ġi trasportat għal dak l-episodju. U kull wieħed minna f'forma l-opinja tiegħu. Issa ovvjament imbagħad tkun rajt il-films tagħhom dawn, Oliver Twist qed insemmi ġifieri ma' klassiċi l-ġurnata, inti tista' tajt jekk ħanaqra bil-fors ħanaqra dak li kelli fil-film mhux qed nimmaġina jien, illi sa ċertu punt kun qed taħlilek biex ngħidlek il-pjaċir tal-immaġinazzjoni. Issa ftit ilu semmejt il-kelma nissellef. Inti ikoll m'għandekx ktieb tistenna sakemm ikun għandek realment, jew tisselfu ma tiddejjax tissellef. Le. Laqgħad tissellift u laqas qatt sellift. Niftakar meta kont żgħir kelli ħabib tiegħek kont sliftu ktieb fuq l-istorja ta' Malta kien minn għalija u rabba saqajn. Għadek qed tistennijeh. Le, m'għandix ċans jiġi lura żgur dak. Imma ktieb huwa tiegħek. Ktieb huwa tiegħek.
Issa, bniedem ġi ħoggos jaqra xi kultant ktieb f'ċertu kamra biss, jew għandek xi tip ta' post, xi ħin fejn inti tħobb taqra jew ukoll tipprova tisraq dak in-nofsija xi kultant in between ta' ħaġa oħra. Jiena throughout ġili kont taqbad aħna jien qod iż-żejtun, ġifieri min jaf kemm ġili kont naqbad il-bicycle dik il-ħabta kont għaddi student għad design u mur fuq il-munxar. Nuħtib miegħi qed ħana minn satejn hemmhekk. U noqgħod naqra hemmhekk. Niftakar kien hemm żmien kont qed naqra The Rise and Fall of the Third Reich dak iż-żmien ta' Shearer. Kien ktib kbir darba anke waqal il-baħar u nixxiftu. Imma niftakarni nġorru miegħek qed ikun kiburnom u nieħdu miegħi biex naqra fuq. Jiġifieri m'hemmx post, le, m'hemmx post. U anki das-sin meta spiċċat wara 2017 qabel ġejt hawnhekk. Ovvjament intfajt fil-offiċċju tiegħi għamilt spring cleaning enormi, neħkajt il-karti, ġejt għamilt il-kotba, ġejt organizzajthom, libreriji, ġibri ġodda, però il-pjaċir tiegħi kien qiegħed hemmhekk u jiena minn dejjem kelli il-gost, illum jgħidulu surfing fuq l-internet, taqgħod minn suġġett tal-ieħor. Jiena ħafna drabi kont nieħu pjaċir. Għandi ħafna kotba wkoll, kotba antiki, illi nieħu pjaċir noqgħod nagħmel minn ktieb għall-ieħor, pereżempju qed nfittex fuq xi ħaġa, sib terminu, jew inkella tfakkarni f'xi ħaġa. Għad tisma' f'dak il-ktib kien hemmhekk, u mmur nfittxu. U noqgħod speċi nqalleb minn hemm law minn hawn hemm u dak kien ikun relaxing tal-ħaġa. Ir-riċerka jisek għalik hija parti minn. Ġo ma nagħmilx riċerka, ma kontx qed nsib xi affarijiet. Imma jekk kien qed nitkellem pereżempju fenna fin ġietni idea eżatt x'jien naf x'tajt il-Bibbja fl-Eżodu u mmur nfittex kotba tal-Bajbel antiki li għandi. U mbagħad minn hemmhekk immur għal storja tal-poplu ludi, taqbes min ktib għall-ieħor u jibda takkumula, kif naqbad ngħid, mhux x'jgħidlek il-ktib partikolari, ma tibda tibni l-knowledge tiegħek bil-mod il-mod għax qed tiġbru minn sorsi differenti. Ma nafx li tifhem il-dak tiegħi li qed ngħid, jiġifieri mhux biss għal dak il-ktieb, imma ħalli niftakarx għall-ieħor. U anki mbagħad għandi m'għandix ħafna m'għandi bound volumes tal-Asset London News, per eżempju, tal-1854, illi allura hemmhekk tmur tfittex u tmur tqalleb tara x'kienu jagħmlu l-affarijiet, per eżempju meta miet il-Kaiser, meta kemm il-mewt ta' Wellington dak il-perjodu, kollha qegħdin hemmhekk. U tqalleb mikteb għal ieħor. Issa, ftit ilu semmejt li anke l-biografiji. Tħobbhom ħafna u hemm xi biografija li iktar laqtitek minn l-oħrajn, pereżempju, il-mod kif inhi miktuba jew personaġġ. Mhux partikolari, pereżempju, jekk tara hemm il-famuż trittiku ta' Alexander, mhix biografija ma storja tiegħu. Imma mbagħad biografiji, pereżempju, l-aħħar li niftakar li qrajtu interessani ħafna kien Hard Choices ta' Hillary Clinton. Ovvjament dak ta' 2014 mhux daqshekk riċenti, imma tant huwa eżatt u tant hemm jurik li huwa annotat fis-sens li min kitbu jidher li qed iżomm il-diary għax inkella ma tkunx daqshekk eżatt. Dak oġobni ħafna. Mill-lat tal-Ingliż, minn personaġġ Malti, laqatna ħafna huwa l-autobiografija Majjut ta' Mintoff. Sansih il-personaġġ kien min kien. Jiena l-oġobni huwa li mhux politiku, assolutament, però għandu Ingliż perfett, sabiħ immens, u joħdok lura għal dak li kien l-ambitu soċjali tal-Kottonera li trabba fiha u anki x'kienu relazzjonijiet mal-Navy Ingliża ta' missieru dal-affarijiet, imma xi ħaġa li veru hija tajba immens. Issa mbagħad illum meta konna ħafna anki biċċiet ta' autobiografiji mhux daqshekk profondi. Bħal pereżempju dal-aħħar kien hemm Father Don George Dalli li kiteb it-Triq tal-Fejqan li hija episodju minn ħajtu illi ovvjament kulħadd jaf minn xi xadda u kif jirrifletti fuqu. Huwa ktieb profond, ktieb sabiħ, ktieb illi hemm element ta' spiritualità, imma huwa veru ktieb ta' min wieħed jaqrah. Dan huma tajbin ħafna. Inti għamil żmien servi bħala Ministru naturalment biskeda impenjattiva li kellek, u mbagħad eventwalment qed tokkupa issa l-kariga ta' President tar-Repubblika. Iż-żmien bejniet daw iż-żewġ kari użajtu biex forsi tkompli taqra iktar, kont iktar rilassat? Dak kien l-iktar żmien, ara mill-Ġunju ta' 17 meta tlaqt mill-Parlament ma kontestax l-elezzjoni, sakemm ġiet innominat dal-uffiċċju, naħseb l-iktar żmien li qatt qrajt. 2018 għandi mniżżel rajt fuq l-40 ktieb, kważi wieħed fil-ġimgħa. Għax ma kontx tagħmel xejn li fraqba ktieb
u nintilef fih. Bidjem kienet tiġi tgħidli jiena għadni għab tara t-televiġen, qed naqra. Imma nitlaq ktieb u naqbad ieħor, nitlaq ieħor naqbad ieħor. U fost dal-affarijiet ukoll kien hemm minix xi wieħed għaddista, ma kont ħadt ukoll ħafna pjaċir naqra il-kotba ta' Benedittu Ratzinger, 16, Jesus of Nazareth, għandu 3 kotba minnhom dawk, kien hemm anki diskorsi ma' Bergoglio, mal-Papa Franġisku, li huma sbieħ ħafna dawn. Huma kotba li tajli mhux il-diran of dim li qed taqra novelli u qed taqra storja ta' xi ħadd. Imma ġaluk tirrifletti u jagħtu ħafna sens il-ħajja ta' kuljum. L-aħħar mistoqsija u iktar għandha x'taqsam forsi anke mal-ambjent li qegħdin fih bħalissa. Il-kotba jservu ħafna metodi u modi minn jaqra biex jistrieħ, minn jaqra biex jistudja, hemm min juża ktieb ukoll bħala ktieb ta' riġetti, pereżempju, biex jitgħallem isajjar. U allura jiġi f'moħħi tisir mill-qalb. Illi inti sintendi taf dwaru u taf sow u forsi tixtieq iżżid miegħu għal dak li qegħdin ngħidu bħalissa dwar dal-ktieb. Il-ktieb tisir mill-qalb huwa kien esperiment li beda minn xi 10 snin ilu. Illum qiegħed fl-10 jew il-11 l-edizzjoni minn għalija. Huwa xi ħaġa li huwa sempliċi fil-konċezzjoni fil-ħsieb tiegħu, però tantu popolari. Jiena rajt mis-sena l-oħra meta speċi kienet l-ewwel sena li qegħdin nagħmluh, ikollok dawn il-numru ta' koki li tirringrazzjahom li jikkontribwixxu ir-riċetti tagħhom, ovvjament kollu ma nista' ċertu esperjenza u għandhom ċertu standing, imma it-talba l dak il-ktieb, jiena niftakarni morna fil-fiera tal-kotba u lajt idejja nifirma l-kotba u nuħu gost ovvjament għax diħal il-flus għal-Community Chest Fund, ġifieri dis-sena ovvjament ħadam l-istess ħaġa. Kien hemm żmien fejn beda jiddiskuti jisma' nbidlu l-format, nagħmlu hekk, però jiena dejjem irraġunat dak li qed jaħdem tħarbtux. Qed jaħdem, qed jirnexxi u n-nies iriduh. Difatti dis-sena skont ma jinformawni, nispera minn żbaljat, we're on schedule, ġifieri ikun probablement lest anki għal-fiera tal-kotba u nispera li jkollu s-suċċess li kollu fis-snin li għaddew. Is-sena l-oħra keddan kien għamlu it-tieni printing għaliex jinħataf minn x'ismu minn mhux il-qarrejja biss anke minnu dilettant tal-kċina, minnu dilettant tal kien faddalthom kollha qegħdin kollandi, allura speċi jkun irid ikompli kollezzjoni. Eċċellenza, wasalna fit-tmiem, sfortunatament qed nieħu gost u żgur minn kien qiegħed jarana u jismana ħadu gost ukoll. Nirringrazzjak l-ewwel tal-parteċipazzjoni tiegħek u tal-kliem li tajtna ta' inkoraġġament anke biex wieħed ikompli jew jibda jaqra. Il-qari huwa importanti. Il-qari huwa importanti fis-sens li mhux biss huwa mod biex tidħollek innifsek, imma anki psikoloġikament huwa rilassanti għax il-qari ġalek tuża moħħok, ġalek tirrifletti, ġalek tkun qiegħed anki dik il-ftit maqtuħ għalik f'dik id-dinja li jiftaħlek il-ktieb.